Il-liġi li tirregola l-annimali eżotiċi f'pajjiżna qed tagħti stampa aħjar ta' Hawn f'Malta u jidher li għal gżira żgħira wieħed isib ferm iktar annimali eżotiċi milli mistenni. Minn barra żżuż reġistrati hemm l-5 kollezzjonisti b'iktar minn 7 annimali perikolużi taħt il-ħarsien tagħhom, illi flimkien għandhom il-fuq minn 100 annimal perikoluż. Fil-maġġoranza tagħhom dawn irabbu speċi differenti tal-juni, tigri u xadini. Dawn il-kollezzjonisti jrabbu l-annimali fil-lokalitajiet ta' Hal-Farrug, ir-Rabat, Haz-Zebbug u 2 oħra jinsabu fis-Siġġiewi. Iżda l-applikazzjonijiet li saru taħt ir-regolamenti tal-2016 tal-annimali perikolużi xedu li dawn l-annimali huma mferxin bil-waħdiet madwar Malta. Fil-lokalità ta' Haz-Zebbug hemm 5 individwi li qed irabbu speċi tal-jun magħrufa bħala l-cougar. Hemm reġistrati 3 persuni li jrabbu kukkudrilli f'Ħal-Qormi u ieħor f'San Ġwan. F'Ħal-Qormi hemm ukoll persuna reġistrata li trabbi qtates eżotiċi filwaqt li l-jun ieħor qed jitrabba fis-Siġġiewi minn individwu ieħor. Ix-xadini jidher li huma speċi popolari wkoll għaliex meta wieħed iħares lejn il-kollezzjonisti li għandhom inqas minn 5 annimali perikolużi jgħod li hawn madwar 30 xadina. L-applikazzjonijiet ta' reġistrazzjoni għalqu fil-5 ta' Mejju li għadda u segretarju parlamentari Rodriguez fisser kif huma diversi raġunijiet għaliex dawn l-annimali kellhom ikunu reġistrati. Il-liġi kellha diversi binarji, il-benesseri tal-annimal, is-saħħa pubblika tan-nies u fl-istess ħin il-protezzjoni ambjentali. U naħseb jiena wkoll il-reġistrazzjoni kif saret issa qed tagħti wkoll informazzjoni importanti ħafna lid-dipartiment biex ikun jaf x'hawn fil-pajjiż imma finalment ikun jista' jimmonitorja s-sitwazzjoni ta' dawn l-annimali taħt mhux biss it-traċċabilità fejn jinsabu imma wkoll iż-żamma tagħhom. Minn barra dawn l-annimali reġistrati mhuwiex esklus li huma iktar dawk li fid-djarhom iżommu xi annimal perikoluż. X'jiġri ġala darba dawn inqabdu? Jekk ikun hemm ovvjament rapporti fejn kollna annimali li ma ġewx reġistrati, mbagħad jiskatta proċess tal-infurzar li jista' jkun ta' pieni, ta' penali, però f'każijiet estremi wkoll jista' il-Dipartiment jieħu l-kustodja tal-annimal għal spejjeż ta' sidu li ma jkunx irreġistrat. L-infurzar jista' jsir millum għal għada. Dan sabiex ikun assigurat li l-annimali qed jinżammu sew u kif ukoll biex in-nies li jgħixu fil-madwar ikollhom serħan il-moħħ.